Għallina ma rridx li tfal tiegħi jitħaltu ma tfal tiegħek. Għalfej qatt ma ketx jieħmel partit l-Orizzont. Jekk qed tgħid li aħna ma nifilħux l-immigrazzjoni iktar, ma naħsibx li tkun tgħid xi ħaġa spettakolari. Is right all German and where the war Kull pajjiż li jilqa' fih l-immigranti jesplojthom. Ma nafx naqbilx fuq ma dak l-istarija ma. Ma tistax inti bħala knisja ngħid li dak għandu flus inġibu, ma dak m'għandux flus ma nġibu. Inti sibtilna xi ħaġa interessanti biex nagħmel tabiruħi li mhux vera nsejt sempliċement intervent. In-nies kienu tabatu vera. Il-gvern kien qiegħed iżid it-taxxi, iżid il-prezzijiet. Il-problema tal-partiti tradizzjonali huwa naħseb id-daqs tagħhom. L-Ingliżi jgħidulna jgħidu l-indipendenza tmutu bil-ġuħ intom. Issa jgħidulna li problema ta' obeżità Malta, mhux tal-li ma mitniex bil-ġuħ. Lorenz Gonzi kien ħabbar li l-għannis ma xi tawlu jieħan nitlaq mill-politika, ortira. Fit-2013 ġrat ħaġa f'Malta li qatt ma ġrat. Il-Prim Ministru daħal Kastilja u ma sab il-ħadd. Mela tlaqna?